Is-Sibt 26 ta' Marzu tal-2022, 4 snin ilu, il-poplu kien ħareġ jivvota fl-elezzjoni ġenerali bil-Partit Laburista immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela jikseb l-akbar rebħa elettorali mill-indipendenza lil hawn. Blajta ta' Malta flimkien kienet intażlet it-triq biex pajjiżna ikompli miexi lejn futur sabiħ. L-1000 proposta fil-manifest elettorali Laburista setgħu jibdew isiru 1000 kisba għal poplu Malti u Awċi. Minkejja dan, fl-aħħar 4 snin, il-gvern ta' Robert Abela kellu jiffaċċja l-akbar sfidi internazzjonali li lanqas kellhom preċedenti wara pandemija globali, inqalgħu żewġ gwerer bib u għadba mal-kontinent Ewropew li waslu għal kriżijiet fir-riżorsi bħall-enerġija u ċ-ċereali flimkien ma' inflazzjoni qawwija. Iżda l-gvern Laburista baqa' xorta waħda iħaddan il-politika tiegħu tal-inċentiv u mhux dik tal-awsterità kif ma jqażlu il-maġġoranza tal-pajjiżi Ewropej u kif kien iseħħ fi żmien l-aħħar amministrazzjoni nazzjonalista. Minflok rikeffu s-suċċess tal-akbar tkabbir ekonomiku fl-Ewropa li rnexxielu joħloq, il-gvern Laburista beda anke iħares lejn il-viżjoni għal ġejjieni tal-pajjiż. Dan kif xarilu, wara konsultazzjoni wiesa, il-Prim Ministru Robert Abela nieda il-Viżjoni Malta 2050 li se twassal biex ikollna pajjiż u kwalità ta' ħajja ferm ogħla. Fost il-ħidma li tal-linja ma' dan hemm il-wiegħda ta' aktar spazji miftuħa u parks pubbliċi għall-familji. Kif diġà tħabbar dawn jinkludu Manuel Island u Forti Tinje li nġibu lura mill-privat wara l-gvern laħaq ftehim mal-konsorzju Midi biex tiġi terminata il-konċessjoni ta' 99 sena iffirmata minn Gvern Nazzjonalista fis-sena 2000. Magħhom jiżdiedu il-White Rocks, Forti Campbell u l-Forti San Salvator fejn diġà bdew xogħlijiet ta' tindif. Fl-aħħar ġimgħat ukoll saret konsultazzjoni pubblika dwar il-pjan nazzjonali fit-tul għar-reġenerazzjoni tal-Port il-Kbir fosthom is-sit tal-ex Power Station tal-Marsa biex bekk żoni massivi li sal-lum għadhom inaċċessibbli jingħataw lura liċ-ċittadini fl-aqwa forma possibbli biex ikunu jistgħu jitgawdew minn kulħadd. 4 snin ta' Gvern Laburista, 4 snin ta' deċiżjonijiet favur il-familji Maltin u Awċin kollha.